nawgura il-milietu s-sena tabba kulħadd li l-istaff, il-membri tal-Pulizija li jaħdu ħsieb il-Parlament, lilkom kollha, l-Malti u l-Ċin kollha. Grazzi ħafna. Fil-Parlament matul is-sena 2021 għaddew 40 liġi. Dan intqal mill-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia f'intervista ma' One News. Mill-bidu tal-leġislatura jiġifieri minn Ġunju tal-2017 sakemm il-Parlament għala għal vaganzi f'Diċembru għaddew 220 liġi. Aħna inna fuq 3 snin bħala clearance rate ta' kemm nagħdu liġijiet, kemm jiġu deċiżi riżoluzzjonijiet u mozzjonijiet fil-Parlament Nazzjonali meta mqabbla ma' Parlamenti Nazzjonali tal-Ewropa kollha, inkluż Ingilterra. Aħna qegħdin number 1 warajna hemm l-Ingilterra u jekk minn se żball jew il-Ġermanja jew l-Awstrija. Aħna qegħdin the first bħala pajjiż illi ngħaddu liġijiet fl-interess ta' dan il-pajjiż. Dr. Farrugia għalmana kif tul l-2021 huwa ta' madwar 30 ruling u saħaq fuq l-importanza li x-xogħol tal-Kamra jibqa' għaddej. L-Speaker tal-Parlament għal ma' One News kif il-Parlament baqa' għaddej xorta minkejja l-pandemija. Xi ħaġa li kemm għaddejjem bil-pandemija tal-COVID-19, il-parlamenti kollha tal-Ewropa kellhom hiccups kbar, kien hemm is-seduti ġew sospiżi għal ħafna ġimgħat, kien hemm min għamel seduti online biss. Aħna biftehim mal-Gvern l-Oppożizzjoni u bil-mod kif aġixxejna skont il-direttivi tal-Sovrintendenza tas-Saħħa, bqajna għaddejjin is-seduti kollha il-Kumitat tal-Parlament kollu. Staqsejna lill-Speaker dwar l-attendenza tad-deputati. Kienet ħafna ħjar, ovvjament dejjem nixtieq li jkun hemm iktar parteċipazzjoni, għaliex mhux li tkun preżenti biss, imma li tipparteċipa. Parteċipazzjoni hemm, kif qed ngħid, però dejjem nixtieq li jkun hemm aktar parteċipazzjoni. Tul din is-sena l-Parlament Malti fakkar il-100 sena mill-ftuħ tiegħu. L-Speaker qal li l-Parlament fakkar dan l-avveniment b'seduta speċjali u qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan.